Se jingħataw lezzjonijiet ta' reviżjoni bla ħlas għal dawk li se jpoġġu għar-resits tal-eżamijiet tal-livell ordinarju f'Settembru ta' din is-sena. Ħabbar dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xoghol wara li l-ġimgħa wara nofsinhar bdew ħerġin ir-riżultati tal-O'Levels. Il-privatijiet b'xejn se jkunu offruta għal dawk li se jagħmlu r-resits ta' xi wieħed minn dawn l-4 suġġetti li huma l-Ingliż, il-Malti, il-Matematika u l-Fiżika. L-istudenti li ġabu grad 6 jew 7 li ma kinux klassifikati jew li kienu assenti għall-eżamijiet ta' xi wieħed minn dawn l-4 suġġetti se jkunu intitolati għal privat kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Il-privat se jkun programm intensiv li se jkun offrut bejn it-28 ta' Lulju u t-30 ta' Awwissu. Dawk li japplikaw iridu jattendu għal lezzjonijiet regolarment. L-applikazzjonijiet jistgħu jsiru fuq www.education.gov.mt sal-4 16 ta' Lulju.